E diario da John. Aziz diario. Flaħħar sitna ra kif fejn inkun nista' nirrakkontar hekk ġarallum. Dalgħodu, l-iskola vera ħadd kost nilab ma' sħabi fil-break. Fil-lezzjoni ta' design and technology, tallim fuq it-tipi differenti ta' njam u lejn l-aħħar tal-lezzjoni kellna quiz. Bilħaq, għax konsern ninsa ngħidlek, illum aħna tal-form 2 kellna laqma' sur-mass tal-iskola. Il-guidance teachers tawna karta mimlija bl-ismijiet ta' suġġetti oħra li nista' nagħżel. Is-surmast beda jgħidilna li rridu nagħżlu żewġ suġġetti ta' option għal form 3. Waqt l-ispjegazzjoni, dejt nifhem li nista' nagħżel li nkompli nistudja suġġett li għandi bħalissa jew inkella jinbidlu u miegħu nagħżel ukoll suġġett ieħor bħala option. Illum, fil-break, li hemm li joqgħod bil-qiegħda ħdejja fil-klassi ta' design and technology, ħasadni daqsxejn għax bedi jgħidli li mhux beħsiebu jkompli dan is-suġġett fil-form 3 għax irid jagħżel chemistry u biology. Huwa qalli li jrid isir tabib tal-annimali. Infatti, jienu ġejlura d-dar fil-private tal-iskola qatt inħares lejn din il-karta li tawni dal-għodu. Ifhem, qed ninteressa ruħi biex bħala option ieħor nagħżel graphical communication. Jidher interessanti u sabiħ bħad design and technology. Imma minni djarju qed nibża għax ma nafx kif ser inkampa mingħajr li hemm fil-klassi ħdejja. Ifimni, mhux għax li hemm ħajażel xi suġġetti koroħ lanqas ta', għax joġobni wkoll ix-xogħol ta' veterinarju, hekk tgħin lin-annimali qisek ħira għalihom. Imma fl-istess ħin, vera nieħu kost fil-lezzjoni ta' design and technology u nħoss li dik hija l-linja tiegħi. Dan għaliex nibnu affarijiet vera sbieħ u jien vera nħobb nibni affarijiet mill-bidu u nitellem fuq il-materjali tad-dinja. Ma nafx xi nagħmel Aziz djarju. Għandi bżonn nieħu parir. Inċ taħseb li għandi nagħmel? Ja ħasra kieku tista' titkellem imqartejn f'din id-deċiżjoni. Nixtieq li nkellem minn xi ħadd, forsi jista' jikbidani. Ġej in-nas, ħammur nistrieħ. Ara, il-lejl it-tajjeb djarju. Dejjem tiegħek, John. Created using Powtoon.